Bis-switi residenza ta' San Vincenz de Paul ġie inawgurat ċentru ta' eċċellenza li joffri terapija speċifika u speċjalizzata lil persuni li għandhom diffikultajiet fit-taħdid u smigħ. Iċ-ċentru ser jikkoordina 88 ċentru ieħor li jinsabu mifruxin madwar Malta u Għawdex u ħajoffri attenzjoni speċjalizzata kif ukoll taħriġ. Dr. Rita Mikallef, il-kap tad-dipartiment, qalet li ċ-ċentru se joffri bosta servizzi ġodda għal persuni b'diffikultajiet fit-taħdid u nuqqas ta' smigħ. Għanna wkoll clinics li huma speċjalizzati bħalma u l-klinik għal dawk li għandhom hearing impairment u anki dawk li kellhom cochlear implant. Klinik ieħor għandu x'jaqsam ma' TEM u klinik ieħor għandu x'jaqsam ma' augmentative and alternative communication. Aħna is-servizzi tagħna huma kollha speċjalizzati, però daw il-clinics se joffru iżjed bħala konsulenza, se joffru wkoll terapija li hija speċifika u speċjalizzata. Waqt li tħajr lill-speech pathologists għad-dedikazzjoni tagħhom qalet li dan huwa l-ewwel ċentru ta' eċċellenza li ngħata ċertifikazzjoni mill-MCCAA għall-istandards li laħaq. Is-Segretarju Parlamentari għall Protezzjoni tal-Konsumatur Deo De Battista qal li dawn l-istandards jagħtu serħan il-moħħ kemm lit-tabib kif ukoll l-qraba tal-pazjent. Dan ifisser li l-eċċellenza li qed joffri dan is-servizz mhux biss fuq il-karta iżda juri li laħqu standards Ewropej u oltre. Mhux tal-li hekk, tal-li dan iċ-ċertifikat ifisser li dawn l-standards li ntlaħqu f'dan iċ-ċentru daqshekk bżonn już ħajibqgħu jiġu audited u jibqa' jimprovja as we go along. Id-Deputat Prim Ministru u l-Ministru tas-Saħħa Chris Fern qal li dan iċ-ċentru jara l fuq minn 70,000 pazjent fis-sena. Aħna fil-qasam tal-kura primarja noffru mhux biss servizz ta' kura ta' mart imma anka l-persuni li kollhom problemi biex fi speech biex jiftehmu biex jitkellmu, speċjalment it-tfal. Fil-fatt id-Dipartiment tal-Speech Language Pathology jara il fuq minn 70,000 pazjent fis-sena. Mingħajr waiting list f'temp ta' 15 jibda jagħti s-servizz. U allura aħna komplejna nibnu fuq dan. Il-Ministru Fern temm jgħid kif qed issir ħidma sabiex iċ-ċertifikazzjoni miksuba tidħol fl-oqsma kollha tas-saħħa.